Fil-belt tal-Isla tlestit l-ewwel parti ta' riġenerazzjoni li tissir fil-daħla ta' waħda mit-tliet tibliet tal-Kottonera. F'din il-parti ta' riġenerazzjoni sar xogħol fuq is-swar ta' San Michiel li jinkludi il-Belveder, l-Arloġġ u l-Gardjola. Hawnhekk sar ukoll sistema ta' dawl ġdid. Għall-inawgurazzjoni ta' dan il-proġett kien hemm il-Ministru għall proġetti Kapitali Ian Borg li qal kif permezz ta' dan il-proġett il-Gvern qed juri li verament huwa viċin in-nies. L-investiment fl-infrastruttura mhuwiex biss it-toroq li kulħadd jista' japprezza, imma wieħed jista' japprezza wkoll illum il-glorja li qiegħda terġa' tgawdi l-Isla, il-fortifikazzjonijiet tagħha iktar minn 4500 metru kwadru ta' restawr. Gino Kawki u Anthony Agius Decelis f'isem il-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir qalu kif permezz ta' dan il-proġett qed terġa' tingħata l-ħajja lill-Belt Senglejana. Intqal kif il-korporazzjoni li bdiet bil-riġenerazzjoni tal-belt issa qed tagħti l-ħajja wkoll lil madwar. Is-Sindku tal-Isla qal kif permezz ta' dan ix-xogħol ser inkomplu nżidu l-valur turistiku ta' din il-belt storika li għamlet snin twal mitluqa. Illum naħseb hija ġurnata sabiħa s-Senglejani kollha, illi kif qed tgħid tajjeb inti, s-Senglejani issa kull meta qed jidħlu fid-dar tagħhom qed jaraw xogħol illi kien ilu snin mitluq u bis-saħħa ta' dan il-Gvern ġi parti mill-proġett ta' riġenerazzjoni tal-Port Kbir u tal-Kottonera. Il-pass li jmiss f'dan ir-restawr huwa li ssir ir-riġenerazzjoni ta' Pjazza Mitrovic li hija l-pjazza ta' wara il-mini li jdaħħluk f'din il-belt. Dan ix-xogħol mistenni jibda f'Ottubru li ġej.